Thank you.
sent al mistero, tale beno, tale spiritu santo. Amen. Ut Iesus, amem vedo tarantanem ades, ana eina beserita luptana. Bemeiel tandema, omaba. U et nirbis man el jaus naa, unam luin kollos, bis man aus vidnab. Illum in jbarna uek leila, bis mal knise kolla natu bidu, a celebrazione tal misteru, tal-ejt, tal-mulej. Iġifieri, il-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu u tal-qomwi tiegħu mill-imwiet. Kien għalhekk li Ġesu daħal Ġerusalemm biex itemm dan il-misteru. Għalhekk fidi sħiħa b'qalbna kollha. Inġeddu t-tifkira ta' din id-daħla għas-salvazzjoni tagħna. Ejjew b'mod spirituali nimxu wara l-mulej biex għall-grazzja tagħna nissieħbu ma' Kristu fit-tbatija u s-salib tiegħu. Għalli jkollna wkoll sehem miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Mużika. Sembierek il-frijer ta' żebbux biex imbagħad fl-aħħar tkun tistgħu toqgħod. Nitob. U għalla ta' dejjem li tista' kollox bil-barka tiegħek għaddess. Dawn il-frej biex aħna li se nagħduhom magħna biex nuslu lill-Kristu Sultan isaħilna naslu Ġerusalemm ta' dejjem bis-saħħa tiegħu u li jgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Disa edin uffruħa għal-Emanuela Farrugia u għall-intenzjonijiet kolla tagħna. Nitob. U għala ta' dejjem li tista' kollox. Int li għandna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà. Meta rrid li s-Salvatur tagħna jsir bniedem bħalna u juhu l-mewt tas-salib fiħnina tiegħek għadina. L-sabar tiegħu kun ta' tal-ima lina u li jistħu ilna nissirbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. U di talba nuha bi bnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu jsalta fl-imkiema l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Wait, just a minute.
بیشتر درست بگیرم من فقط یک نفسه جمعه فقر اولی این تا به بزاره سکوه تو مثل جمعه این بزاره برو اولی نیست آره بگیرم سکوه بسیاری بگیرم جسد است بیاری هیلون بگیرم ما اچھی سے تشتیہ ہوگا ساتھ اس کا شیئر دے روز بلا خان اپنی وقت سے سایش کا مدنبی او دیر نمبر خلاقی ہے بلی وقت ساتھ ہم سے سارا بلی وقت ساتھ آلے اللہ و علیہ سے سکر او زیر نمیسے لیو فوقن سے بشکلی سے مجسو بسیار لا اخلاق الهلية من الله عز وجل وكل إنسان يسمع جسد كرسي والمرء قال جواب يا رب تعالى المسيح الكلمة الله Signa Gesù Cristo con San Marco. حاجة طيبة عملت معي الفقرة سبوهم دايا معكم وتستو تينوهم كل ما تريدو إما ليلي مش دايا مسسبوني معكم إي عملت لي ستت دلتت لي جسمي بالفويحة قدفنا من قبل تسوني ديلكم لكل فين يشاندر الإفانجيلو في الدنيا كلها لي عملت دين يناتو كل تفكيرتها Allora,
مروا البلد تلتقوا مراجل جورج رايلما مروا ورايخ ويدو للسيت الدار تفين تراو ديهل قالك لمعلم فين الكاميرا تياي اللي فيها نستني كل لكلة تليت ما تشيب لتياي او يوريكم كاميرا كبيرة فوق مامرا ولستا خيونا معك بالقيتها ونعيدلكم لوهد منكم سيد راديني ويهد لي أتي كل مياه وقال ديو ويهد متناش لقيت بيل الهوبس في البلاد ويهد مياه أش بين البني دم مور كيف أمك تفوق إما هاي زنيل بخي البني دم برمستيو بين البني دم يكون موتي في دين لدوا كين يكون أخيار عليك داك البني دم لكي كما تبين الشيء هودو دانو جسمي دانو دمي الدم تلبات لي الشارة الخفتة تسوي نيدلكم اللي ما نشرب شي زياد من الفرطة ديليا صدق انا نشوبين بجديد في سانت ناتالا الكل ستتعودوا اشو مكتوب نضرب الراية وناجي تفعشو اما ورا الام الموت امور لدليليا قبلكم وكل تسوني لك للوم دالليل ستس قبل ما سردو يكون الدين داردي ان تكون جاج غطني تلا داربيت Inħossni mnikke tal-mewt ibqgħu hawn u wissru. Abba, missier, kollox jista' jkun għalik. Bjed minni dal-ekalċi. Iżda mhux li rrid jien. Imma li trid int. X'mhux triqed. Ma frax tisar sija waħda. Isru jitolbu biex ma tħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid. Imma l-ġisem tajjeb. Tordu issa u tistriħu b'sejjed. Issija waslet. Araw li bin il-bnidem se jkun moti f'idejn il-mitinbin, umu, ejju mmorru, ara, dak li sejjed radini u fil-qrib. Thank you.
Kumau, Abdu, Mono, Yes, Masses. Mana para kuasa, Pak saya itu Tuhan. Rabi. Ubis. Umum yang selalu menunggu, Abdu. Tiba wajah, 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 Iskum Kristu għaxa ħallir, armati bis-sjuf u b-sħaxen biex taqbdu lili. In kuljum konti kun fostkom fil-tempju, nallem, u ma zemmejtu nix. Imma dan kollu ġara biex jisseħ l-iskrittura. Imma għaxi kuljum għal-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 
Intu ma taraw il-bini l-bniedan bil-qeda n-naħata l-imin tal-qawwa u ġej fuq isħab tas-sema. Xieħti ġan naħsib taċin, id-dawa smajtu, xieħti ġan. Biex jitkellmu l-għidu. Bagħad
Und er tät. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Alatie, alatie, alishtlatni. Majestu Majestu Majestu
davanti a tutti gli altri, potranno giungere sempre a Gesù. E l'altro sangue, che facciamo, vada a gente di ogni sassi, e che uccide. La gamba sta arrivando a gente di ogni, tanto sempre a Gesù non c'è sempre. Potranno stare alla sala, a casa, nel senso di Gesù che sai, che è un po' e avrà un po' per il peggio. Che barca è che c'è la vita, la tappa. Maria è la mamma, Maria è un po' di Alleluia. Nipprova nwieġi għab mistoqsija għan xuħut minnkom li tixtiqu tgħidu kif għan din idħol għal din il-ġimgħa qatza? X'għan din għamel? Nixtieq nitkellem fuq dak li għandna fil-bidu tal-Vanġelu, tal-passjoni li għandna kemm rajna. Il-vażett bil-nard ifuħ tal-alabastru. Fuq dak se jgħin naqsab insieb. Fuq il-baxxilu tibqa' Pawlu għax qiegħed wisq jgħid. L-ewwel ngħid x'kien ifisser dak iż-żmien il-vażett tal-alabastru. Dak iż-żmien ma kinux jinvestu fl-istoks u l-banek, imma jekk inti trid xi ħaġa li verament tgħossa u tkun ta' investiment, kien ikollhom daw il-fwejjaħ li kienu jgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna bejn wieħed u ieħor kemm kien jiswa, għandkom idea kemm kien jiswa. Bil-kliem tal-lum bej 15 u 20 elf. Paga ta' sena sieħa. Kien jiswa ħafna. Marija, hawnhekk qegħdin hija Marija, oħt Marta, oħt Lażru. U Marija femet ħafna dak li kien qiegħed iseħħ. Laqas id-dixxipli ma fehmu, ma Marija femet dak kollu li Ġesù kien qiegħed għaddej minnu. Kien għadu kemm daħal Ġerusalemm, kien għadu kemm daħal bħala sultan, u s-sultan biex jisir sultan irid jintilek biżejt. U Ġesù permetta lil mara ma ninsewx li fil-Vanġelu ta' San Luqa hija Marta i niżlet f'riġlej Ġesù tissimgħu u tifhem. Femet li Ġesù dieħel Ġerusalemm biex imut. Femet, għara d-disċipli, ma femuħiex, għara l-apostli, ma femuħiex, biex nitkellmu ftit fil-lingwa x'tana, minn jaf kemm il-darba smajtu l-inna, nitkellmu fuq il-warning, minn għu għutni għaj jħadħol unu għarra l-uħroċ, xoħut minna jħadħu għab s-serjeta, ek ġarazat. Marija kienet waħda li femet eżattament x'kien għaddej dak iż-żmien.
Gesù ġej daħal Ġerusalem u sejjer għal mewt knilu jgħidilhom. Imma m'imnuħx. Jew provaw tant kienet gravi bħalma jiġri aħna tipprova talaq tagħmel xatt tisma' kemm tisma' ma tirreġistrax. U kien qed jiġri l-omari. Imma Marija fehmet eżattament. U qabdet dak il-fliġkun tal-albastru tajritlu rasu, mhux ftit ma' kollu kemm hu. Maġinaw 20,000 dak il-ħin 50 sekondi qed titfa' fuq ras Ġesù. Dal-ġest għamlitu sens kbir ta' mħabba. Ta' mħabba. U din hija l-attitudni li jiena nixtieq għalija u għalikom nieħdlu għal din il-ġimgħa mazza. Dik il-qima, dak ir-rispett, dik l-imħabba. Wara li jiena nifhem, nifhem eżattament il-ġimgħa xi tfisser, xi tfisser ma nistgħux nifhmu biżejjed dak li Ġesù li ben tagħlaq ġie fostna dieħel għall-mewt biex lili. Isafani. U Marija hija l-uniku persuna fil-Vanġelu kollu li femet, apprezzat u għamlet dan il-ġest. U kien il-vażett li għan għall-affarijiet għan nispjega ftit. Is-Sen Andrew kien diġà deċiedi li se joqtol Ġesù, imma minħabba l-festa tal-lut kienu jafu li kien jaqbilhom jagħmluha wara. Imma l-vażett tal-lut, vażett tal-alabastru, hawnhekk smajna lil San Mark fl-Evanġelu ta' San Mark, San Ġwan jitkellem ċar min kien dak li protesta u kien ġuda. U Ġesù ġuda għal kif misna qed jista' jkun daw il-flus tagħhom il-foqra. U Ġesù hemmhekk jipproteġi u jaqbeż għal Marija. U ġuda tant daħlet fih lejra li dak il-ħin ma kienx qed jagħmel. Dak il-ħin id-deċieda li jmur għandi San Andrew għas-isin il-kbar minħabba dik il-ċirkostanza li jirranġa li jagħti lil-Ġesù biex jogħloh. U kien permezz ta' dak il-vażett li biddel kollox biex iseħħ il-pjan fejn Ġesù jiġi maqtul fl-ħejt għax huwa lejt il-kbir. Lejt li Ġesù sejr verament jagħti jkunu il-ħaruf tagħna li jneħħi id-nobiet tad-dinja. Dan nixtieq li neħlu bih għal din il-ġimgħa. Li nifhmu dawn il-jiem eżattament x'inhu jiġri bħalma fehmet Marija. Ġesù jfaħħarha tal-li wkoll kienet qed tidilku mhux biss bħala sultan ma qed tidilku għad-dilka ta' tfin tiegħu. Ma dak il-ġest ta' mħabba dak aħna rridu naħlu bih. Ħuti sibu l-ħin kuljum meta dawn il-jiem fejn iftakar f'dan il-ġest ta' din il-mara. Sibil ħin, forsi bil-kliem ta' dawk li kritikaw ħlietu, taħli l-ħin fil-Knisja u dim il-Kulċifiss u dim l-Ewkaristija għal ħafna nies qed taħli l-ħin. Ma dan huwa mitlub minna f'din il-ġimgħa.
جان سلیک کنم. من دوام بودیم و نخص بفیخ. اونا دوخ اما بتنم. و اتیستنم. دیک لوتیا تانم. دکل جست. Tinsejulilek Maria, akkumpanjana, f'dawn il-jiem, biex nifmu eżattament minn xi xadda ibnek l-Aziz, biex nifmu il-jiem li aħna qegħdin nixu, u biex aħna nagħtuh dik l-imħabba li xagħlu. Slim għalik, Marija, bi grazzja minn li għal mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Ngħaddu għall-offertorju minn irid jista' jagħti l-offerta tiegħu li tmur aċċanaklu Ġesù jiena nafta fih. Turbohuti sabiex dan il-sagrifiċċju tiegħi ntaqa ikun joġob il-lall għall-missier u li jista' kollox. Għall-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi jista' mulejl kollha tiegħek għalina. Mhux jistħoq ilna minħabba xi jmejja tagħna iżda bil-qawwa ta' ħnina tiegħek. U ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li se jiri nafru. Bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Nisu ħajn mulej għalla tagħna. Sewa u xilaq tassew mulej mis-sibqa tiesa la ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġieda salvazzjoni tagħna. Li dejjem ukoll kien ingħoddu lek. Għal-ħzina jibqa kundanna, jilqa kundanna li ma kienx ħabbu. Bil-mewtiju ħassa l-ħtijiet tagħna. U bil-qawmin tiegħu għall-ħajja kiseb għalina l-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha, aħna wkoll infaħruk u kfer bir intennulek. Qaddis, qaddis,
għadis. U li għalla tal-eżeċti, smawit u laħt l-mija bil-glorja tijak. U sanna flori ta' smawit, mbirek minn ġej fissa minn mulej, u sanna flori ta' smawit. Ġesu maħbub, ejja u saltar fuq il-Knisja tiegħek. Qadis tassew int mulejja, tilgħajta kollu tisija. Qaddis għalhekk nitulbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Krist. Li meta kien se jingħata biex ma rajh ibgħat għall-ħobż għad il-ħajr qasa tal id-dixxibli tiegħu qal. Kullu wkoll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata lilkom. Kukol wara li klaħ l-kalċi, reġarat il-ħajr. Tali disċibli tiegħu qal, ħudu u xorbu minn alkohol. Għal dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm ix-xerri tal-ikom huwa l-ħafna għall-maħfra. Misteru tal-vita tagħna. Salvana jien, Salvatur tad-dinja. Salib ukoll minn tiegħek. Inti fdejtna. U għalhekk għandhom nagħmlu dam tifkira tal-mewt omin ta' Sidna Ġesu Krist. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajta li joġbok til-qanam u d-dimek biex nagħmel. Iċċu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed li jenna li nagħmlu żamm il-ġisem u dem ta' Krist. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Mal-Arċisqof Tana Charles li sqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdoti mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'mietin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Xejna lina l-ukoll nitolbuk. Għatina wkoll il-wirt tal-ajja ta' dejjem
Kimki ma Marija l-Verġnim għadżu ma l-għomna. Ma San Giuseppe la Rustaqa. Ma San Baum Sina. Ma l-Qadisin Protetturi kolla tagħna. Li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħrunk u nsabhomk Ġesu Kristu. Emlek. Li Kristu. Ma Kristu. Fi Kristu. Jingħata lilek għandha missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġir u glorja, għal-dejjem tal-ejjem. U flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess, it-talba tal-Messina. Messina, li jinti f'ismawiet, jitqaddes ismek, tiġi sant natek. Kull li tritint kif is-sema, ekda fl-art, ħobsna ta' kuljum matina l-lum, affrinna d-nubiet. Ma nafru minnu ħati għalina, la teħannix fit-tġri, zaħlisna mit-teni. Eħlisna nitomrek mulej minn kull-teni, ħatina fit-tjiba u ninatijak il-bħaċa fizzmenna, biex nkunu xilsa dim it-nub imħalsa minn kull-ikwiet. Aħna li nistennew u nittamaw il-għenu u l-mġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għetta l-apostli. Għalilkom mislim, natikom mislim tijaj, tħalis li jinnobietna. Iżdaħaris li jil-fidi tal-knisja tijak? Għatijas li mulaqda li jinti drid fija, li teħx u s-salta, għal-dijem ta-dijem. Paċi tal-mulij, tkun dijem maqom. Il-qawos il-paċi taċessu, mbatatua, lill-oħraj. Il-ġissan fil-imkien ma-dijem ta-sidna Ġesu Kristu. يكون يسول الناس أرب نبيا الحياة تديا آمين خروف تالا اتناخي نبيت تدنيا خنا لينا خروف تالا اتناخي نبيت تدنيا خنا لينا خروف تالا اتناخي نبيت تدنيا أتينا الباجي ولي جسو كنستنيت اتنيت أربينا من جسم التلتيك ما تكونش تكون دانا لي Iżda fiħnina tijek tkun għal jgħal-ħassin u fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu ġessu, danu l-ħaruf tagħna. Danu għadħak li neħibnu bejt ta' dinja. U li ma jistolix li tidħol ta' tisaf tiegħek. Stejt kelma waħda u jitkun hemm fejha. Mulej ma jistolix li tidħol ta' tissaqf tiegħi. Stejt kelma waħda u ruħ tkun hemm fejha. Mulej ma jistolix tidħol ta' tissaqf tiegħi. Stejt kelma waħda u ruħ tkun ġisem u dem ta' Kristu. Ħansuni għall-ħajja ta' dejjem. Amen.
ci santa Cristo salvani, tenta Cristo esini, et mata costa ta Cristo asenni, passione ta Cristo salvani, o Gesù ani in ismani, il piaviti a cabini, taline at nu feret menek, lado hazin harisni, fissiata meuti seiani, ce vadane che ani, schmalangelo ad isintiek, infarek, al deiem, ta deiem. Amen. San Michele Arcangelo, con la lina fitta a video, con intera in una tana contro il hazel, nazista scita, rasnumalla tol bubbel l'erba, utila o fosti taia tassa, itfog il-qawa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xita u l-ispirti sin allura ġirew fid-dinja tal-fin tal-imwieħ. Amen. Din hija l-avviżi għal din il-ġimgħa li aħna bħala ċenaklu Ġesu li nafda fik ikun qiegħed jorganizza. Għadha nkunu fil-Knisja ta' Taxbix għall-Qudisa tas-seba' kwart, it-tnejn inkunu hawnhekk għall-Qudisa tas-sitta u nofs wara. Ikun hemm il-qrar, it-tlieta iċ-ċenaklu jkun qed jorganizza ċenaklu Ġesu li nafda fik, jorganizza it-talba ta' Rużarju fuq l-għolja tas-sanib, li nawġej indunajt li ġiġa beda jixar, is-sanib, dak għandar it-tlieta, dan l-erba' inkunu hawnhekk nerġa' l-Qudisa tas-sitta u nofs wara il-qrar. Il-ħamis, ħamis ix-xirka, aħna nippruvaw daw it-tliet ijiem niċċelebrawhom f'ħenijiet fejn kunu nistgħu nagħmluhom f'parroċċa. U għalhekk il-ħinijiet ħajkunu f'daxxi differenti, iddeċidejna li ħadkom f'din il-Knisja. Fis-tlieta il-ħamis sejjin niċċelebraw il-Qudisa tal-toqqif tal-Ewkaristija. Umbagħad dik hija sija importanti ħafna, ħafna, ta' grazzi kbar. Ma flaħdux tislu sija waħda miegħi bejl 11 u nofsi bejl inkunu qegħdin hawnhekk nagħmlu is-sija tal-adorazzjoni. Il-ġimgħa ħankunu qegħdin niċċelebraw il-ċelebrazzjoni solenni tal-mewt ta' Ġesù fil-Knisja. Fissija nkun hawnhekk f'din il-Knisja. Is-Sibt mbagħad nkunu qegħdin niċċelebraw Sibt il-Għid fil-11 u nofs ta' bil-lejl. Proprju ħajkun iktar fil-atmosfera tal-mewt u l-qawmien. Ċelebra l-Għid imqaddes fil-Knisja ta' Taxbix fil-Qudisa tas-seba' kwart ta' filgħaxija. Pruvajna nadattaw dan il-mod biex tkun nistgħu niċċelebra wkoll dawn it-tliet attivitajiet l-iktar importanti tal-fidi tagħna. Ejdulhom in-nies. Jekk inti daw it-tliet ijiem ma tiċċelebrahomx il-fidi tiegħek, tkun ġiġa marret il-baħar. Tista' tkun tiġi l-ġimgħa l-kbira u inti ma tuħuż sena f'dak il-bewż tas-sanib l-unuku darba fis-sena fejn aħna ninslu quddiem il-kulċifiss u mbosoħ. Nitonnu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċumuntana mulejn itolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemmnu hekk ukoll fil-qawmien tiegħu għall-ħajja twassalna l-premju lil lejh aħna mixja li Kristu sidna il-mulej magħkom baxxu rast ġifu l-barka tagħna u berikhom għal li jista' kollox imissir u l-Iben u l-Ispirtu Santu mor wejxu fil-paċi ta' Kristu. Moment zaħir, veru zaħir, kemm nagħti l-barka.
O Gesù Eucaristia. Agile tarta te amli Gesù Sharet. Il passione a disa te. Sia in aliente fissma uetit a desismet. Digi santinatet. Gulli tritient che fissa mei da flart. Slimalik Maria. Grazie a noi, Anglimiac. Perché in te foste in essa, perché il frate a giuftire a Gesù. Gloria al Messier, o del Ben, o del Spirito Santo. Slimalik Maria, grazie a me, amore e mea, perché in te foste nessa, perché le frutta a giuftire a Gesù. Gloria al Messia, o del Ben, o del Spirito Santo. Ne torba, o alla levda nel sacramento anagio, alete nativ gira tal passione. Atina ne tolbo clen imun mistero tal gista matem teac. Ec le hosso fina plaeta, da ple repetin al fidua teac, che te isu salta, al deiem ta deiem. Amen. Thank you.
Thank you.